L-arti tal-stainless steel tirrifletti l-arti kontemporanja tiegħi stess, ammalgamata ma' teknoloġija moderna. Huma biċċiet artistiċi għad-dar magħmulin mill-injam u mill-stainless steel fejn noħloq layers differenti biex nikkrea oġġetti artistiċi two-dimensional. Jiena peress li xogħli interior designer u għandi background tal-arti xtaqt noħloq oġġetti għad-dar li huma ta' kwalità billi nuża materjali tajbin bħal l-injam walnut u l-stainless steel u rrid nammalgama l-interior design u l-art bażikament. Bdiet billi kelli rrid nagħti rigal il-membru tal-familja tiegħi u xtaqt intih xi ħaġa differenti imma mhux dik ta' pittura. U kont qed inħabbel moħħi hekk kif ħanagħmel u ġietni insomma din l-idea. L-idea bdiet mill-pitturi tiegħi stess. Fil-fatt l-ewwel collection tiegħi li huwa l-Skyline Collection huma kollha meħudin minn fuq il-pitturi tiegħi. Bin-naħa l-oħra id-Dornocker Collection huma meħudin minn fuq ritratti li nkun ħadd jien tal-ħabbata Maltin. Meta jiġu għal xogħlijiet li huma kommissjonati nuża materjali varji bħal ritratti jew sketches jew immur on site biex nieħu idea aħjar. Jiena nħobb ħafna l-arkitettura. Insib ruħi ħafna nħares il-fuq meta nkun għaddejja nimxi fit-toroq antiki, bliet antiki, villaġġi antiki. Inħobb partikolarment il-lavur li tara fil-knejjes. Naffaxxina ruħi nara il-lavur li kien inħadem żmien ilu. Il-kopli għandi lav għal-kopli ma nafxini. Malta għandna ħafna knejjes, allura l-skyline Maltija bażikament mimlija kopli u dik il-kontrast tas-sema blu u l-kopla kbira li tiddomina l-skyline hija xi ħaġa li taffaxxinani wisq. Kif tistgħu forsi taraw
il-qata tal-skyline mhumiex perfetti, mhumiex dritti, mhumiex lixxi. Dak huwa għaliex il-tracing huwa meħud minn fuq il-pitturi oriġinali tiegħi. Kif tista' tarawnek ovvjament daqqa ta' pinsel mhuwiex daqqa ta' lapis bir-riga, ovvjament hija xi ħaġa differenti u dawn l-strokes jirriflettu fl-skylines tiegħi. Dan huwa xogħol li għadli kif irċevejt, jiġi mill-fabbrika. Intih polish biex inneħħi ċertu tbajja li jkun fih l-stainless steel qabel ma nibda nimmartellaħ fil-injam. Wara li nippolixja l-stainless steel, nagħti daqqa ħafifa l-injam biex nagħtiha iktar finish smooth. U mbagħad nagħtiha naqra polish. Wara li nkun tajt daqqa ħafifa l-injam bil-sandpaper irqiqa, nerġa' nagħti layer wax biex tipproteġi l-injam. Il-wax mhux bħal varnish ħalli l-injam jidher għadu naturali imma jagħti dik il-layer ta' protezzjoni fl-injam. L-stainless steel, it-tricky part tagħha hija li trid toqgħod attenta ħafna li ma tingerifx meta tkun qiegħda fil-proċess. L-injam daqsxejn inqas peress li l-injam li nuża huwa American walnut huwa injam ħardi ħafna. Allura iktar hemm inqas ċans li jingeref fil-proċess. Jirċievi l-injam lest bil-grooves, kull huma 5 mm, u l-proċess li jmiss huwa il-malterlar tal-stainless steel ġol grooves.
Meta naħdem fuq xogħlijiet kbar, mill-biċċiet tal-stainless steel għandhom tendenza li jkunu naqra warped peress li huma fuq skala naqra kbira. Allura il-fatt li trid issammar il-biċċa tal-stainless steel f'groove dritta perfetta x'imdaqqiet huwa naqra tricky il-biċċa xogħol. Bħala interior design l-iktar ħaġa fundamentali li nsib huwa il-kontrast. Il-kontrast m'hemmx għalfejn li toħloq kontrast billi tuża black against white. Imma l-kontrast tista' ssir billi tuża pattern fuq sfond iktar plain, jew tuża textures, pereżempju injam mal-irħam, jew silk mal-wool. Ġifier meta ngħid kontrast, tista' toħloq kontrast billi tuża affarijiet mhux biss ta' kulur. U fil-fatt xogħlijiet tal-stainless steel tiegħi tara l-kontrast ta' texture u materjal, għandek il-properties li huma reflectant tal-stainless steel, u mbagħad għandek dak il-raw hardness tal-injam li għalija dawk it-tnejn dawk il-ġiex materjali jaħdmu perfettament flimkien. Ħafna mill-xogħlijiet tal-stainless steel tiegħi u l-pitturi riċenti tiegħi huma fuq stil monochrome. Jiena bħala persuna nħobb ħafna l-earth tones. Hija xi ħaġa li nħobb I like to surround myself with earth tones, naħseb li huwa jagħti dik il-feeling ta' peacefulness fid-dar. Ma ovvjament meta qed nitkellmu fuq interior design, ovvjament l-affarijiet li nħobb jien ma nistax nirrifletti dak li nħobb jien f'dar ta' ħaddieħor. Allura ovvjament trid tipprova ssib bilanċ biex ovvjament dak li jkun jibqa' kuntent u jkun kuntent. L-ewwel pass huwa il-tracing li jiġu meħudin minn fuq il-pitturi tiegħi stess. Niġbed layers u nara li layers jaħdmu l-aħjar. Ġieli intella 3Ds fuq il-computer biex ikolli iktar idea ċara, u ġieli anki jkun hemm bżonn li nagħmel mudell bil-kartun so that ġifieri visually nkun nista' nifhem aħjar kif ikun ħajidher the end result. It-tieni proċess u li l-sketches tiegħi, id-disinn tiegħi imur il-fabrika. Jittella fuq l-iCAD biex ikunu jistgħu jaħdmuh fuq is-CNC cutter. Jittellaw folji ta' 3 mm, dawk huma l-folji li nuża minħabba t-thickness.
Bat ix-xogħol jiġi brushed wara li jiġi maqtuħ. Hemm proċess ieħor meta niġu għal door knockers pereżempju, dak wara ġifieri l-cutting u wara l-brushing irid jgħaddi għand persuna oħra għall-weldjar. Ġifieri wara li jkun ġifieri l-locker jiġi welded u mbagħad jerġa' jmur għand dak li jagħmel il-polishing biex jippolixxaw. Hemm iktar proċess twil meta niġu għal knockers. Ġo workshop ieħor ikun qed isir il-xogħol tal-injam fejn ikunu qed jinħadmu l-frames u l-blockok li jkolli bżonn biex narma kollox flimkien. ċertu każi fejn jidħol commissioned works u jkun jeħtieġ li jkun hemm xi engraving, dak huwa ġifieri proċess mbagħad separat tal-aħħar biex niftehmu. L-aħħar proċess hija meta x-xogħol jerġa' jiġi għandi, ikolli l-blockok u l-frames tal-injam fejn jien intihom l-aħħar wax. Importanti li meta x-xogħol ikun qed jiġi martellat, irrid noqgħod attenta li ma jsirx ħsara l-stainless steel fil-proċess. Wieħed mill-aħħar xogħlijiet riċenti tiegħi hija dik tal-chessboard. Rrid noħloq chessboard li għandha tema Maltija, użajt ispirazzjonijiet mill-Luzzu, mill-Guardiola, mill-knejjes, mill-koppli tal-knejjes li tant inħobb u t-torrijiet li naraw fil-Gżejjer Maltin. Nuża ġiex injam differenti, l-American Walnut u l-Beechwood biex noħloq il-checkerboard effect. Hawnhekk użajt ikoni Maltin bħal torri li nsibu ħdej il-baħar biex timita il-rok li nsibu fil-logħba taċ-ċess. Użajt il-luzzu li tixbaħ ħafna in-night. Użajt it-torri li nsibu fil-knejjes li jgħidula steeple bl-Ingliż li tixbaħ ħafna il-mitra tal-bishop, il-king u l-queen użajt il-koppli Maltin tagħmel distinguish between the king and the queen billi tara l-king li għandu il-cross u il-queen le. U użajt il-Guardiola minn flok il-pawns li il-Guardiola li insibuhom ħafna fil-bliet antiki bħal-Belt u bħal-Birgu li fajnejja tixbaħ ħafna il-pawn li naraw f'din il-logħba.
Inħobb nżomm ċertu stil li nkun irid li jkun l-istil tiegħi li huwa minimalist, kemm fl-skylines, kemm fid-door knockers, kemm fil-coat of arms u issa wkoll fiċ-chessboard. Inżomm l-istess xuna tal-injam ta' 5 cm. L-stainless steel ikun kollu maqtuħ ta' 3 mm, kollu brushed u kollu kemm jista' jkun bħala design minimalistic. Inħoss li jittini u jagħti personalità l-arti tiegħi. L-arti u l-kreatività huma importanti daqs l-ikel għalija. Mingħajrha naħseb ma ngħix u naħseb li importanti li ddawwar lilek innifsek b'affarijiet li tħobb, oġġetti li tħobb u kuluri li tħobb għax fl-aħħar mill-aħħar meta tmur id-dar huwa l-aħħar post tal-ġurnata li ħatmur biex tistrieħ u trid tħossok komda fl-environment tiegħek.